Jott lussus inqeret għal kollox u ere wara li ħannar għal ħabta tal-kwarta. L-inċident iseħħ fil-marina li tinsab fix-xatt tal-Kalkara. Kien intervent foqtu minn persuna fuq il-post u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili illi evita illi n-nar jinfirax fuq dajes oħra li kienu ħdeħ. Xieda fuq il-post qalu li kien għal-ħabta tal-kwarta ta' 3 wara nofsinhar li nstemet splużjoni kbira fil-port il-kbir bil-jott sar vampa nar f'kemm trott salib. Kien hawn illi xi nies li kienu mal-moll tal-Kalkara għataw il-jott miċ-ċimi li kienu qed jorbtuh max-xatt u ħarġuh f'nofs ta' baħar permezz ta' dingi. Fi ftit ħin bdiet ħidma intensiva mill-pumpiera tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex jitfu in-nirien. Tim mediku mill-Isptar Mater Dei kien preżenti wkoll biex jagħti l-ewwel għajnuna lil persuni li setgħu kienu involuti f'dan l-inċident. Madankollu b'xorti tajba ħadd ma nserta fuq il-jott fil-ħin tal-esplużjoni. Filmati li jittellaw fuq il-medja soċjali wrew taħen kbar ħerġin mill-jott li ksew il-port il-kbir u deru minn bosta lokalitajiet fil-madwar. Għal xi ħin ukoll l-inħawi tal-bigi ingħalqu għall-pubbliku minħabba l-periklu illi nħoloq. L-operazzjoni tat-tifi tan-nar ħadet madwar satejn, sakemm il-jott spiċċa ereq barra l-port. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.